id-9 ta' Frar, tifkira obbligatorja ta' Santa Skolastika Verġni. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 7, versi minn 1 sa 13. F'dak iż-żmien, il-Farizej u xi wħud mill-kittiba li ġew minn Ġerusalemm inġabru ħdejn Ġesu u raw li xi wħud mid-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhumiex indaf, jiġifieri mhumiex maħsulin. Għax il-Farizej u l-lut kollha biex iħarsu it-tradizzjoni ta' missierjietom ma jmissux ikel qabel ma jkunu ħassru idejhom sewwa. Hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jiklux jekk ma jinħaslux. U għandhom bosta drawwiet oħra li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal ieħor, bħalma huma il-ħasil tat-tazzi u tal-buqari u tal-ktili tal-bronz. Mela il-Farizej u l-kittiba staqsew, dan l-għala id-dixxipli tiegħek ma jġibux ruhom skont it-tradizzjoni ta' missierjietom, imma jieklu b'idejhom mhumiex indaf. Iżda hu weġibhom, sewwa ħabbar Iżajja fuqkom ja nies ta' wiġb ieħor, bħalma hu miktub, dan il-poplu biex xuftejn biss jagħtini ġieħ, imma qalbhom hija l-bogħod minni, fira jil-qima li jagħtuni, jgħalmu dottrina li mhijiex għajr preċetti tal-bnedmin. Hekk intom twarbu l-kmandamenti ta' Alla biex tħaddnu it-tradizzjoni tal-bnedmin. U qalilhom, ħelu, iġġibu fix-xejn il-kmandamenti ta' Alla biex tħarsu it-tradizzjoni tagħkom. Mosè qal, weġġaħ lill-missiera kull ommok, u min iseblaħ lill-missieru jew l-ommu għandu jieħu l-mewt. Imma intom tgħidu, jekk wieħed jgħid lill-missieru jew l-ommu, il-ġid li għandi li jista' jkun ta' għajnuna għalik huwa qurban, jiġifieri offerta, intom imbagħad ma tħalluh jagħmel xejn iżjed għal missieru jew ommu. U hekk iġġibu fix-xejn il-kelma ta' Alla bit-tradizzjoni li tgħaddu minn ġenerazzjoni għal oħra. U bosta ħwejjeġ oħra bħal dawn tagħmlu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'jagħmel persuna imtebba u ħatja ta' dnub? Ġesu jakkuża lill-Farizej u l-kittiba minn żewġ affarijiet. L-ewwel għall-ipokrisija tagħhom. Kienu jidhru li qed jimxu skont il-liġi ta' Alla biex jintoġbu min-nies, filwaqt li f'qalbhom kien hemm ħsibijiet u intenzjonijiet ħżiena. It-tieni akkużahom li abbandunaw il-kelma ta' Alla billi imponew fuq il-poplu l-argumenti u l-interpretazzjonijiet tagħhom ta' dak li Alla ried. Ġesu japplika għalihom il-profezija ta' Iżajja li nsibuha f'Iżajja kapitlu 29 vers 31 li kien akkuża n-nies ta' żmienu li lil Alla f'ommhom biss iberkuh imma qalbhom kienet il-bogħod minnu għax ma kinux jobdu il-liġi ta' Alla. Alla fil-ħnina tiegħu dejjem lest li joffrilna bl-ħlas il-maħfra tiegħu, il-fejqan u l-grazzja li nelbu id-dnub u l-ħażen f'ħajjitna. Imma biex nirċievu din il-ħniena u għajnuna ta' Alla, aħna għandna nistqarru ħtijietna mas-saċerdot li jirrappreżenta lil Kristu fil-qrar. Permezz ta' qrara tajba, l-Ispirtu Santu inaddafna minn dnubietna b'dan is-sagrament li nistgħu nirċievu kull meta nħossu l-bżonn. Jekk ilek ma tersaq lejn dan is-sagrament li permezz tiegħu terġa' ssir ħabib ma' Alla, itlob lil mulej biex jurik ħtijietek b'mod ċar u jagħtik il-kuraġġ u l-qawwa li tindem, tqum
u tmur f'riġlejn saċerdot. Taqtax qalbek u tħallix li x-xitan joqgħod jgħidlek li jien tal-xejn tqerr għax terġa' taqa'. Alla jara l-intenzjonijiet tajba tiegħek u bil-qawwa tal-istess sagrament jagħtik il-grazzi li teħtieġ biex tikkumbatti id-dnub f'ħajtek. Alla jobot li dnub fik imma jħobb lilek tant li miet għalik. Tħallix għal għada jista' jkun tard wisq. Mulej, għatini l-grazzja li nersaq ta' spiss biex nirċivi il-maħfra tiegħek fis-sagrament tal-qrar u tħalli l-ebda skuża f'moħħi issum nil-bot milli nitħabbeb miegħek u ngħix b'qalb safja. Għażiża Ommi Marija, dawwalni bid-dawl ta' ibnek, ħalli f'ħajti qatt ma nagħti l-ġenb dawk l-affarijiet meħtieġa li għandhom iwassluni biex darba niġi ngawdikom fil-ġenna. Amen. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout in triumph, O daughter of Jerusalem. Behold, your King is coming to you. He is just and endowed with salvation. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout in triumph, O daughter of Jerusalem. Behold, your King is coming to you. He is just and endowed with salvation. Behold, your King is coming to you. He is just and endowed with salvation. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout in triumph, O daughter of Jerusalem. Behold, your King is coming to you. He is just and endowed with salvation.